tfla li tħares fuqna kolla, storja wara storja, ġenerazzjoni wara oħra. Fil-gheliq ta' Mosta bejn il-ħajt tas-sejjer, għadek tisma l-qalb tan-nies tħabbat minn ġewwa. Santa Marija fuqna tasses bil-kwiet, waqt li l-bandisti jimlew il-lejl b'tifkira ħelwa. Hawn twelidna familja kbira u sħiħa, u l-ebda żmien ma jista' jneħħi dak li aħna. Aziza Mosta inti tama, mhux biss torok u bini tal-ġebel. Min kull rokna, min kull qalb li tħabbat, nibqu nollu jisem Mosta għal dejjem. Taħt il-kopla li rat il-Maltem kollu u rat il-poplu qatt ma jċedi. Aħna Mostin u sakemm nieħdu n-nifs, din il-belt tibqa' tgħix fina. Min viedi l-asel sal-pjazza miksewla, Min Victoria Line sal-festa tas-sajf, kulur wara kulur fuq il-gallari, ġommu l-memorġi ta' dawk li ġew qabilna u bnew dan il-post. u llum flimkien nimxu trik waħda. U li d-Mosta Min kull rokna tad-dinja, l-għajnja tal-għannejja, tinstema b'spirtu pront. taqad id-differenzi tagħna b'strofa waħsa. Aziza Mosta inti tama, mhux biss torok u bini tal-ġebel. Min kull rokna, min kull qalb li tħabbat, nibqu nollu jisem Mosta għal dejjem. U hemm xi wħud li telpu tassew, il-vuċi tagħhom saret riħ ħafif, Fil-bankina, fil-pjazza, fil-kafè tal-kantuniera, għadna nħossu tbissima li ma ninsew qatt. meta xdok u l-kniepen fil-aħxija. Isu xi ħabib antikadu ħdejna magħna, Mhux fid-del, mhux fil-bod imma fil-qalb tal-Mosta għal dejjem. Aziza Mosta inti talba, kopla waħda, qalb waħda, poplu wieħed. Mill-passat sal-futur flimkien nimxu, kburija dawk li raxhom ma jbarxux. Mosta tibqa' tgħix fina, fil-festa, fil-ħbiberija, fil-memorji taħna, u sakemm idoqqu l-kniepen fuq il-pjazza. Mosta tibqa' taħna għal dejjem.